ħadd mill-kabinett tal-Prim Ministru ma kien mistieden għall-festin organizzat mill-Prim Ministru Joseph Muscat filgħu sninu fil-Palazz tal-Girgenti. Dan minkejja li kienu mistiedna bejn 75 persuna suppost rib il-Prim Ministru. Wara din l-informazzjoni żvelata fis-sit elettroniku Lavin Malta, wieħed jinnota kif għalkemm ħadd mill-kabinett ma kien mistieden, Muscat oġbu jistieden lill-Jorgen Fenek li hu involut fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizja. Min-naħa tiegħu l-uffiċċju tal-Prim Ministru qal li s-servizzi tas-sigurtà qalu lil Muscat biex jiġi mistieden Fenek ħalli ma jqumux suspetti li qed jiġi investigat. Iżda din il-verżjoni hi diffiċli biex titwemmen, speċjalment meta ħadd mill-kabinett ma kien mistieden. Din twassal għal spjegazzjoni waħda li Muscat jitratta lil Jorgen Fenek ferm aktar viċin tiegħu mill-membri tal-kabinett li hu stess għażel. Ftit tal-jiem ilu kien żvelat ukoll kif Muscat waqt dan il-festin ingħata tliet tifliex kemm valur ta' ftit anqas minn 6,000 euro mingħand l-istess Jorgen Fenek li hu ukoll sit 17 Black, il-kumpanija sigrita li nfetħet f'Dubaj.